Bitt minti jimbis xita fi frari li jadda, it-tini din is sena ra 9 mm bis xita. Meta qabbel mal l-medja li ija 61 mm, skonti sit elektroniku molta weather.com, la monta xita li nizlet iċar li jadda, jammel il-frari 2010, it-tini l-aktar xot li għadġi reġistrat min dub ġabar li statistika fl-1985. L-aktar frar xot kien fl-1990, meta kienet nizlet bis millimetru nofs xita. Frar li jadda kienu kol piuttost aktar sħun mill medja Laħar disa tijim ta' xar kienu l-aktar sħan l-istess bħal maġara fl ewwel 10 tijim ta' jannar li jadda. Infatti, maltaweather.com et qabbel il-ġranet sħan ta' frar ma jim tipiċi -re ta' rebbija aktar mill-li maġranet it Il-temperatura medja ta' 14.5 Celsius juru li kienu gratu nofs ola mill medja L-aktar ġurna ta' sħuna kienet fit 18 ta' frar meta Celsius Xinar, il-temperatura abżet il-medja bit minn gradi Celsius. L-inqas li kienet fil-lejl ta' 13 xar, meta kienet tkejjel is il il-6.3 gradi Celsius. Ir-riħ skont multo kien l-aktar mill-punent fi frar il-li l-aktar li kien għawwi fl ewwel ta' frar meta il f f -ja. ta' il-103 km s-sija fil mellieħa waqt maltempata mal-tempata Skont l-uffiċu meteoroloġiku tal aeroport Internazjonali ta' Malta, ix xemx kienet tizreċ għal medja ta' sitzijat -sit -sit u 53 minuta kull-jum, fil waqt li t-temperatura tal baħar kienet gratula mill medja ta' 14.7 gradi Celsius.